Jekk fil-ħajja hemm ħafna x'jaqtalna qalbna u jtaqlilna moħħna, jekk kull ma jmur qegħdin nintebħu illi qed joktru il-limitazzjonijiet umani u morali tagħna, jekk madwarna qegħdin naraw sinjali ċari ta' tmermejr tal-istess qafas tal-familja, tas-soċjetà u tal-Knisja, illum Santa Marija tamlilna il-qalb għaliex hija oħtna li irreżistiet għal dawk l-elementi li għandhom il-qawwa li teqret u tagħmilna trab. Santa Marija hija xhieda mill-aqwa li l-bniedem kapaċi iwaqqaf dan il-proċess ta' tmermejr. Santa Marija qed tgħidilna li ħajjitna mhijiex destinata li jkollha xi tmiem assurd, li ħajjitna mhijiex immexxija minn qawwiet fatalisti, imma hemm teżisti esperjenza spiritwali li tenna nelbu kull għamla ta' mewt. Ħut jeżiż. Għaliex għalkemm intlaqtet mill-minġel tal-mewt, kefnuha u difnuha, għalkemm kienet f'qabar u għalhekk f'ambjent ikkaratterizzat mit-taħsir u t-tmermejr, kien hemm xi ħadd li lil Marija żamma sħiħa, libbisha bil-qawwa u ħariġha rebbieħa fuq il-mewt. X'inhu s-sigriet ta' din ir-rebħa li għamlet Marija? Ġesu Kristu. Għaliex hemmnet fi Kristu dik li il-mewt kien it-tmiem tagħha, temmet il-mewt. Għaliex hemmnet fi Kristu dik li kulħadd kien qata' qalbu minnha, imliet bit-tama lill-umanità. Ħut jeżiż, din hi l-bxara tajba l-assunta nixtieqa twaslilna f'dan il-jum għażejs solenni tal-għid tagħha. Ħuti, min minna ma jafx x'inhu t-tmermejr tal-ħajja? Hawn min qiegħed jara ħajtu id-dub bħal xema għaliex mittiefes mill-mard u mard ikraħ. Hawn min iħossu mifluġ, infiliġ, iġor it-tagħbija taż-żwieġ u tal-familja. Hawn fostna min jixtieq li jidlam u ma jsebbaħx għax il-ħajja qed tagħtiha wisq fuq wiċċu, fuq wiċċha.
Għaw min għamlulu ħajtu frak minħabba inġustizzja, vendikazzjoni, xi forma ta' abbuż. Għaw min ma jiflaħx iktar it-sektsejk, it-taqtieq, il-kalunjej, l-ilsien tan-nies. Hemm dawk imbagħad li qed jixorbu il-kalċimor tas-solitudni u jħossuhom abbandonati, mitluqa, saħansitra minnu lidhom. Veru għaw il-ġejt, imma hawn ukoll min m'għandux ħatab biżżejjed biex inajjar. Fuq in-naħa l-oħra, kif semmejtilkom fl-ittra pastorali illi wassaltilkom ftit tal-jimilu, minkejja li l-kotra għandhom geddumhom fix-xejr, ħafna iħossu il-vojt. U impalaw kemm impalaw ma jirnexxilniex inkunu kuntenti. Imbagħad hemm ukoll dawk li minħabba xi żball li setgħu għamlu fl-imoddi la jistgħu jaħfru lilhom infushom u lanqas jistgħu jsibu maħfra. Bibtiegħi kif inhu dmieri jien nipprova naqra il-ħajja tagħkom, tagħna. Din hi ġrajietna. Dan huwa l-polz li nħoss tas-soċjetà tagħna. Dan hu it-tmermejr personali u soċjali. Tmermejr morali li għandu eruqu kemm fil-kuxjenzi imma mhux biss kif ukoll fis-sistema. Bibtiegħi mhux qed insemmilkom dan kollu biex inħassrilkom il-festa, anzi għax nixtieq minn qalbi li min minħabba dawn ir-raġunijiet ma jistax jifraħ, illum nistiednu jiftaħ qalbu għal grazzja ta' Alla li qed jagħtina f'dan il-jum kbir ta' Santa Marija. Il-kawża prinċipali ta' dan it-taħsir ara taħsbu li jgħid xi kriżi fl-ekonomija. Jew għaliex Alla ġabar it-tinda tiegħu u mar jammar f'post ieħor. Imma l-erq ta' kollox tafu x'inhu li aħna ġejna neqgħu nqumu mill-fatt li Alla tajnih il-ġenb. Il-vera kriżi li qed tħalli marka fuq kull aspett tal-ħajja hija kriżi morali u spiritwali. Infatti, il-marda li qiegħda twassalna għal mewt għandha isem. Hija l-indifferenza. Spiċċalna il-gost li nfittxu ir-raġuni vera għax qegħdin ngħixu. Aħna qegħdin ngħixu jew neżistu. Ġralna bħal Lut, ħbib tiegħi. Il-veru eżilju tal-Lut fl-Eġittu tafu meta beda? Mhux meta ħaduhom l-Eġittu, meta dawn tant draw jgħixu bħala skjavi f'art barranija li ma baqgħux jixxenqu għal art twelidhom. Aħna llum inħoss li tant drajna
ngħixu daqs li kieku Alla mhux hemm li f'qalbna mewwitna x-xewqa għalih. U qed ngħid għal kulħadd ma għadniex imxenqejn għal Alla. Din hi l-kriżi epokali. Ħafna m'għadhomx iħossu il-baħ ta' Alla. U kif jinnota it-teologu Bonhoeffer, meta fil-ħajja ma jibqa' xejn sod, jiġi nieqes il-fundament tal-istorja. Jiġifieri il-fiduċja. U meta ma jkollniex fiduċja fil-verità, nibdlu il-verità mal-kliem vojt tal-propaganda. Meta ma jibqalniex fiduċja fil-ġustizzja, nibdew insejħu tajjeb u ġust dak kollu li jkun jaqblilna. Din hi s-sitwazzjoni fl-epoka ta' vera u propja dekadenza. Kliem Bonhoeffer. Meta l-Imperu Ruman qabad it-triq għan-niżla, min kien jgħid li l-Imperu Ruman ħajispiċċa u beda jitfarrak, ħafna ippuntaw subajhom lejn il-barbari, l-invażjoni tal-barbari bħala kawża tal-kriżi. Imma Sant Augustine għandu interpretazzjoni oħra. Huwa jgħid, huwa flok ma jwaħħal fil-barbari, anzi. Sant Augustine jgħid li il-barbari kienu xi ħaġa pożittiva, ġabu linfa ġdida ta' ħajja. Allura huwa jgħid li r-raġuni għaliex Ruma niżlet arkubtejja kienet għax ir-Rumani stess ippreferew il-vanità flok il-verità. Ir-Rumani kienu kuntenti b'oxra sabiħa. Ftejt kien jimportawhom mit-taħsejr ta' taħt il-qoxra. Kienu jippreferu iduru bil-maskri minn barra sbieħ biex jintoġbu, imma taħt il-maskra ir-realtà kienet differenti. Kienu jgħixu f'gidba. Il-vanità ħbibti hija kollox barra il-verità. Min naħa l-oħra, il-verità x'inhi? Hija dik li tqabbel l-għażliet mal-valuri etiċi permanenti. U f'konfront ma' din id-dinja nieżla titmermer, Sant Augustine kien jara lejt ta' Alla li rid jibni il-belt tiegħu, Chief Does Day, belt eterna u glorjuża, mhux bis-saħħa tal-vanità, imma skont is-sewwa. U din ir-riflessjoni tal-isqof ta' Ippona tenna ħafna biex nifhmu l-qagħda tagħna llum. Ħafna drabi aħna nwaħħlu fil-barbari ta' żminijietna bħala kawża ta' taħsir. Imma jista' xikun li fil-kastana aħna għamilna għażla favur iċ-ċiviltà tal-vanità. Kuntenti bil-qoxra sabiħa, imma ftejt importana mit-tmermejr li hemm taħt il-qoxra.
dan japplika għalina kemm bħala soċjetà anke bħala knisja, anke bħala knisja. Għalina li nemmnu il-verità mhix sensiela ta' formuli imma hija persuna, Ġesu Kristu. Ġesu innifsu qalilna, jiena t-triq, il-verità, il-ħajja. Il-verità mhux nitgħallmuha imma niltaqgħu magħha meta niltaqgħu mal-persuna ta' Kristu. Fi kliem il-Papa Franġisku, ma nsirux nafu lil Ġesu meta nistudjaw il-katekizmu imma fit-talb u forsi dan hu d-difett tas-sistema tal-katekizmu tagħna li nitgħallmu il-veritajiet bl-amment mingħajr ma nitgħallmu nitolbu. Bibtijaj, it-teoloġi l-kbar huma kbar mhux għax kellhom rashom kbira, imma għax kellhom irkub tejjhom tajbejn. Kienu jinżlu rkub tejjhom fil-preżenza tal-misteru. Dawk iltaqgħu ma' Ġesu. Huwa meta nagħmlu esperjenza ta' Ġesu li jħobb, li jaħfer, li jħen, li jgħadir, li jbati magħna għalina, li aħna nduqu xi tfisser l-imħabba, l-maħfra, il-ħniena, il-modrija. Forsi għalhekk aħna nafu dawn il-kunċetti, nafuhom intellettwalment, imma ma nagħmlux esperjenza tagħhom. Kien għalhekk li fl-ittra pastorali jiena għedt li jinħoss li fostna hawn ħafna li nafu lil Ġesu imma ma tallimniex lil Kristu. U rrid ngħid, grazzi, parentesi, għall feedback li tajtuni, poplu Talla, għall-aħħar ittra pastorali li tajt. Qatt ma kelli feedback bħalma kelli f'dawn il-jiem. Tafu x'ifisser? Ifisser li intom tafu tpoġġu l-ħobs ma' ħalqukom. U aħna rridu nitgħallmu intukom il-ħobs li jibqa' l-ħajja ta' dejjem għax intom stess qatt takkużawna. Ifhmuni. Huwa biss min iġarrab xi tfisser l-imħabba, il-ħniena, l-għoża, l-għajnuna ta' Ġesu li imbagħad ikun kapaċi iħobb, iħen, jaħfer u jgħin. Mhux biss mhux min sema jew ara dwar Ġesu, imma min ġarrab x'inhi l-imħabba, il-ħniena, il-provvidenza. Dak jista' jitkellem u jgħix il-Vanġelu. Hija biss din ir-relazzjoni mill-qrib ma' Ġesu li tħarrisna milli nażlu il-vanità, l-apparenza flok il-verità. Meta Ġesu ikun tassew parti minn ħajjitna, allura mhux biss aħna ma nitmermrux, ma nitħassrux, imma nkunu preżenza pożittiva fis-soċjetà u nagħtu semna biex jitrażżan it-tmermejr soċjali. Nisrani tajjeb huwa investiment għal pajjiż għax huwa ċittadin onest. U frott it-twemmin tiegħu jew tagħha jgħin biex jitkattar il-ġejt u tiġi mrażna kull għamla ta' mġieba diżordinata bħalma hija l-vjolenza,
is-serq, l-inġustizzja, il-gwajt taf x'ikun li nkunu aħna illi bis-salib fuq sidirna nkunu atturi ta' din l-imġieba diżordinata. Ġesu huwa r-raġuni biex ikun hawn il-paċi familjari u soċjali. Ġesu huwa l-antitodu, ir-rimedju kontra is-supervja, ix-xeħħa, l-għejra, l-għadab, iż-żina u dak kollu li jdallam il-kuxjenza u kapaċi jibdlilha il-kapaċità li tagħżel sew bejn it-tajjeb u l-ħażin. Ġesu. Fi kliem ieħor, Kristu, ħbieb tiegħi, Kristu huwa s-sigriet li bih nistgħu inħallu impatt qawwi fis-soċjetà, f'pajjiżna u nsiru il-qalb tas-soċjetà. Dan kollu ħbieb tiegħi huwa kkonfermat fl-Assunta. Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem propju għax kienet ħaġa waħda ma' Kristu. Fi kliem it-teologu Karl Barth Alla bil-qawmin ta' Kristu għamel break lil-mewt tal-bniedem. U jien dolodu nista' ngħid. L-Assunta bint bina bl-assunzjoni tagħha hija l-break ta' dak kollu li kasbar id-dinjità tal-bniedem illum. Għalhekk poplu talla nitolbu l-Santa Marija tlaqqana ma' Ġesu. Kif jgħid il-Papa Franġisku, id-devozzjoni lem Marija mhijiex xi galateo spiritwali imma bżonn ħtieġa għan-nisrani. Għaliex min aqwa minnhom Kristu jista' jurina triq għal Ġesu. Marija mhux biss turina l-Ġesu, imma il-modell kif aħna nagħmlu r-rieda ta' Ġesu. Qed fl-ittra pastorali hawn ħafna li jaħdmu għall-Knisja u għall-Kristu, imma mhumiex ħafna dawk li jagħmlu r-rieda ta' Kristu. Jekk id-devozzjoni lem Marija ma twassalniex għand Kristu, ħbieb tiegħi hija devozzjoni falsa. Għalina il-festa ta' Santa Marija hija l-aqwa u l-isbaħ manifestazzjoni ta' devozzjoni ta' ġensna lem Marija. U meta l-lejla Santa Marija tgħaddi mit-toroq ta' Beltina merfuwa fuq l-ispallejn wiesa tal-fratelli tagħna, jiena nilmaħ qatt ta' għajnejn idemmew imwaħlejn fuq dawk l-għajnejn ta' Santa Marija li wkoll idemmew għalina. Jien konvint li f'dak il-waqt ħafna minna jiena magħkom minn taħt l-sien niftħu qalbna magħha, narbulaw fuqha it-tħassib ġenwin tagħna. Naf li d-diffikultajiet li qegħdin itaqlulna qlubna huma ħafna. Imma l-akbar għawċ għalina tafu x'inhu? Jekk ninsew lil Ġesu Kristu. Għalhekk illum f'din is-sollennità ingħaqdu miegħi f'talba ħerqana
lil Santa Marija biex Kristu ikun il-qofol tal-ħajja tagħna. Amen.